Il-proġett ta' Baċir numru 1 f'Bormla kien deskritt bħala ġojjel fil-kuruna tal-port u ħolma li saret realtà. Dan meta l-4 filgħaxija il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi inawgura il-proġett li kien ilu snin biex jitlesta. Proġett li issa għaqad il-Birgu Bormla u l-Isla flimkien. Fid-diskors tal-okkażjoni il-Ministru Joe Mizzi spjega kif dan il-Gvern żamm mal-weda tiegħu u wera rispett lejn ir-residenti tal-Kottonera. Edna li se jkun lest sal-aħħar tas-sajf. U fil-fatt illum qegħdin hawn qabel spiċċa s-sajf. Però anke hawn u rejna rispett lejn ċittadini billi sa mis-sena l-oħra konna diġà bdejna nroddu lura partijiet kbar tal-proġett li tlestgħu qabel iż-żmien. U ringrazzja wkoll lil kull min ħadem biex ta' spinta l qudiem lil dan il-proġett fl-aħħar sena u nofs. Ix-xogħlijiet f'dan il-proġett kienu jinkludu r-riabilitazzjoni tan-naħat ta' Xatt ir-Risq, tal-Verdala u ta' San Nikola. Il-Ministru fakkar minn xiex kellhom jgħaddu r-residenti tal-Kottonera fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Għax ir-residenti kif ukoll il-komunità kummerċjali f'dawn il-ħavi kellhom jgħaddu minn perjodu twil ta' inkonvenjenzi kbar fejn ix-xogħol partikolarment kien iġġamja u l-iskonditajiet li kellhom jgħaddu minnhom kienu enormi. Spjega wkoll li r-riġenerazzjoni tal-Kottonera hija ta' importanza nazzjonali filwaqt li tkellem dwar proġetti oħra li hemm imħejjija l-futur fl-istess żona. Il-proġett ta' Baċir numru 1 sewa viċin il-11 miljun euro u segretarju parlamentari għal fondi Ewropej Ian Borch qal li 9 miljuni minnhom ġew minn fondi strutturali tal-Unjoni Ewropea. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zerafa Civelli qalet li l-ftuħ tal-proġett jissimbolizza ħolma li saret realtà, filwaqt li fissret li dan se jgħin biex ikun magħruf bisħieħ il-potenzjal li għandha din il-lokalità.